Mela, illum il-Kumitat kif tafu intkom. Il-Kumitat għall-Standards fil-ħajja pubblika iddiskuta rapport tal-Kummissarju għall-Standards li fih qal li 18 il-Ministru u Segretarju Parlamentari kisru l-etika għax għamlu materjal informattiv beħlas fil-gazzetta kulħadd. Il-Kumitat sejjaħ lill-Kummissarju George Hisler biex jixhed fuq ir-rapport li kiteb bid-deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra jagħmlu l-interventi tagħhom. Għal-bidu, id-deputati tal-Partit Nazzjonalista ma derux interessati li jagħmlu domandi. Minflok ridu jmorru mill-ewwel għas-sanzjonijiet u hawn kienet ċara mill-ewwel il-pożizzjoni tal-membri tal-Gvern. L-ewwel interventi li sara kien hemm xi punt ta' kjarifika, kien hemm punt letteralment ta' konklużjoni li ddeċidew illi huwa dar-rapport noħduh bisħieħ, ddeċidew huma. U anzi mar-oltre tas-sanzjonijiet jistieq skont l-att relattiv. Eventwalment tul ismieħ kienu diversi il-punti li tqajmu. Fost l-oħrajn il-Kummissarju George Hisler ġie mistoqsi jekk iċċekkjax jekk fl-okkażjoni ta' sentejn mit-tmexxija ta' Gvern ġdid kienx hemm gazzetti oħra li talbu biex jagħmlu suppliment tal-istess tip. Għaliex argumentaw il-membri tal-Gvern huwa hekk li wieħed jista' jgħid kienx hemm diskriminazzjoni ma' mezzi oħra tal-midja oħra. Iżda il-Kummissarju għall-Standards qal li le ma ċċekkjax. Ħankunu ċari, l-ammonti huma relattivament żgħar. Il-Kummissarju kontinwament insista li m'għandux ikun hemm ritratti ta' ministri f'reklamar, iżda il-membri tal-Gvern insistow li hu obbligu tal-Gvern li jagħmel dan it-tip ta' tarif bil-Kummissarju jgħid ukoll li ma daħalx fil-kontenut. Ma tħallx kienx skorrett jew le. Hawn ġie spjegat iktar mill-membri tal-Gvern kif dak li der f'dan is-suppliment kien meqjus u saħansitra f'kuntest. Saħansitra anke ir-ritratti jirrimarkaw avveniment kif spjega fit-tul is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul. Ħażin hawnhekk billi l-Ministru Clint Camilleri qiegħed jidher f'ritratt fejn ġie inawgurat uffiċċju ġdid Għawdex għall-organizzazzjoni LGBTIQ. Anzi ngħid li kellu jidher hemmhekk il-Ministru għal Għawdex. Xew biex jibgħat messaġġ, aħna għandna obbligu li nibagħtu messaġġ lis-soċjetà. Xemm ħażin hawnhekk fejn il-Ministru Bonnici qed jintaqa' mal-Kummissarju Elena Dalli u dan il-plejer tal-futbol ma tantx intelett għandu White York fejn qed hawnhekk qed ukoll qed jiddokumentaw avveniment storiku fuq id-diskriminazzjoni. Dawn kollha mistoqsijiet. Xew ħażin hawnhekk billi fulijiet ta' żewġ faċċati għandek jidher ftit il-Ministru Michael Farrugia naħseb ma' CEO ta' St. Vincent de Boldi u mal-permsek ta' dak iż-żmien fejn qed jinawgura servizz fejn minnu ħajgawdu kważi 100,000 ċittadin Malti. Tajjeb, dawn ma kost kollha mistoqsijiet leġittimi, insomma nista' neqfa' sejjer. Għal diversi drabi il-Kummissarju Hisler enfasizza li wieħed jista' ibiddel il-linji gwida li jagħmel u saħansitra sostna li l-Kummissarju qed ikun flama mingħajr linji gwida. Tul il-Kumitat kollu, id-deputati tal-Gvern staqsow fuq l-opinjoni soġġettiva tal-Kummissarju u għal iktar minn darba il-Kummissarju reġa' sostna li jistgħu ma jaqblux miegħu. Ma taqblux mal-linji gwida? Bidluhom. Ħajkolli nagħmel